ħsieb in-nisel ta' Ġesu Kristu bin David bin Abram. Abram nissel lil Iżak, Iżak nissel lil Ġakob, Ġakob nissel lil Ġuda u lil Ħutu. Ġuda nissel lil Fares u lil Zarah minn Tamar. Fares nissel lil Hesron, Hesron nissel lil Aram. Aram nissel lil Amminadab, Amminadab nissel lil Naħson, Naħson nissel lil Salmon. Salmon nissel lil Boas minn Rahab, Boas nissel lil Obed minn Rut, Obed nissel lil Ġesse, Ġesse nissel lil David is-Sultan. Salamun nissel lil Roboam, Roboam nissel lil Abija, Abija nissel lil Aza, Aza nissel lil Ġosafat, Ġosafat nissel lil Ġoram, Ġoram nissel lil Użija, Użija nissel lil Ġotam, Ġotam nissel lil Ahaz, Ahaz nissel lil Heżekija, Heżekija nissel lil Manassi, Manassi nissel lil Amon, Amon nissel lil Ġożija, Ġożija nissel lil Ġekonija u lil Ħutu. Kien żmien l-eżilju f'Babilonja. Wara l-eżilju f'Babilonja, Ġekomija nissel lil Salatjel, Salatjel nissel lil Ġorobabel. Ġorobabel nissel lil Abihud, Abihud nissel lil Eljakim, Eljakim nissel lil Azor, Azor nissel lil Sadok, Sadok nissel lil Akim, Akim nissel lil Elihud, Elihud nissel lil Elezar, Elezar nissel lil Mattan, Mattan nissel lil Ġakob, Ġakob nissel lil Ġuzeppi, ir-raġel ta' Marija, li minna twieled Ġesu li jsejħulu l-Messija. Mela in-nisel kollu kien minn Abram sa David, 14 il-nisel, minn David sal-eżilju ta' Babilonja, 14 il-nisel, u mill-eżilju ta' Babilonja sal-Messija, 14 il-nisel. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. Inti temmen li Alla jwettaq tassew kull weda li jagħmel? San Mattew jiftaħ l-Evanġelju tiegħu billi jagħtina l-arblu tar-razza ta' Ġesu. Għaliex għamlu dan? Bih rid jurina li Ġesu iben veru ta' Marija u tassew il-weda li Alla għamel lis-Sultan David, nisel Abram, il-missier ta' kotra kbira ta' ġnus. Il-weda kienet dik li minn nislu qatt joħroġ Salvatur u Sultan li jsaltan fuq il-poplu bil-ġustizzja u s-sliem li ma jkunx hemm tmiem għas-saltna tiegħu. Marija kellha taffaċċja sfida kbira għall-fidi u l-fiduċja tagħha f'Alla u għall-fidi tal-familja tagħha u ta' Ġuzeppi, ir-raġel li kellha tiżżewweġ. Ġiet mitluba terfa' toqol ta' responsabbiltà kbira. Qatt ma kien instema' qabel li tarbija setet titwielet mingħajr l-intervent naturali tal-missier. Interessanti li wieħed jinnota minn dan ir-rakkont tal-lum li tant kella fidi Marija u ntelqet fiduċja fidejn Alla li jidher li kien b'intervent sopranaturali li Ġuseppi sar jaf b'dan li kellu jseħħ f'Marija. Infatti, l-anġlu ma qalx lil Ġuseppi emmen dak li qaltlek Marija dwar l-Ispirtu Santu, imma qallu dan il-kliem: dak li tnissel fija ġej mill-Ispirtu Santu. Bl-istess mod li hija fdat lil Alla biex jieħu ħsibu biex iwassal lil Ġuseppi jemmen li ħarġet ilha bil-ħidma tal-Ispirtu Santu, hi fdatu li hu kien se jipproteġiha min-nies.
Dak iż-żmien il-liġi kienet tgħid li Giuseppi seta' jikxef li Marija ħarġet ilha u kienu jħaġruha. Hi setet ġiet imwarba minn Giuseppi u l-familjari tagħha. Setet ġiet maqtula bl-iben ta' Alla li kien għadu kemm tnissel fiha. Imma f'din il-kriżi tal-għaġeb li kienet tinsab fiha, hi temmen lil Alla, tafdaħ u b'din l-attitudni tagħha hi l-aktar ħlejqa li oġbot lil Alla. U inti, bliema mod qiegħed toġob lil Alla? Ħajtek tirrifletti l-imħabba li għandek lejn Alla? Mulej Ġesu, inti għażilt li minn Alla issir bniedem, li minn għani issir fqir għalija. Għamel li jien ngħix skont kif orejtni int, ħalli jien minn bniedma midimba u fqajra insir nixbaħ dejjem isjed lilek. Għażiża Marija, int li b'fiduċja kbira intlaqt f'dejn Alla. Għamel li jien bit-talb tiegħek u bl-għajnuna tiegħek inkun nista' wkoll nafda lil Alla f'kull ċirkustanza tal-ħajja tiegħi u ngħix il-qdusija li jitlob minni hu. Amen.